Esperti forensiċi konfermaw li Maria Lourdes Agius mietet wara l-isfad f'gata sal-mewt. Bl-espert Mario Scerri jgħid li dan kien ikkonfermat kemm mid-benġil ta' onqa kif ukoll mill-awtopsja. Dan ħareġ tul il-jum tal-erba' kif kompla l-ġuri fil-konfront ta' Michael Emanuel, l-eks ieħeb tal-vittma li jinsab mixli bil-qtil ta' Maria Lourdes Agius, ta' 7 tfal li kienet instabet mejta fis-sodda tagħha fil-15 ta' Settembru tal-2018. L-esperti forensiċi qalu wkoll li hija kienet intlaqtet darbtejn frasa u kellha tbenġil ma' ġisimha kollu, speċjalment fil-parti tal-onq. Kellha wkoll qataf ħalqa li l-esperti qalu li x'aktarx li seħħet waqt li kienet qed tiġi f'gata. L-akkużat li jum il-Kosta tal-Lavorju qed jiġi akkużat b'7 kapi ta' akkuża illi jinkludu wkoll li jumejn qabel qatel lil Agius wettaq atti ta' vjolenza domestika fuqha u fuq omma u li kien fil-possess ta' dokumenti folot. Jinsab mixli wkoll li fil-jiem ta' qabel il-qtil ikkaġuna ġrieħi gravi kemm fuq il-vittma kif ukoll fuq omma li kienet tgħix fl-istess appartament magħhom. Akkużi oħra li qed jaffaċċja Michael Emanuel huma li m'bdix ordnijiet leġittimi tal-awtoritajiet u li kien f'pussess ta' karta tal-identità u liċenzja tas-sewqan Griegi li t-tnejn li huma kienu folots. Fit-tielet jum tal-ġuri xed ukoll is-Supretendent James Grech, wieħed mill-investigaturi ta' dan l-omiċidju. James Grech li dak iż-żmien kien spettur qal li dakinhar l-ħabta tas-7 ta' filgħodu Michael Emanuel kien daħal l-asta tal-pulizija ta' Raħa Ġdid fejn qal lill-pulizija li huwa ma riqajjem lil-mara iżda ma kienx qed tiċċaqlaq. Spjega li fil-post marru l-pulizija u sabu lill-omma illi qaltilhom li binta baqgħet rieqda. Grech ikkonferma li l-pulizija sabu lil Maria Lourdes Agius bla ħajja mimduda fuq is-sodda tħares lejn il-ħajt. Kien hawn li qamet kommozzjoni bejnhom il-vittma u l-akkużat bil-pulizija tella lill-akkużat fuq il-bejt sabiex ifirduhom. Min-naħa tiegħu James Grech ikkonferma li l-akkużat kien qalilhom li dak il-lejl u l-vittma kellhom x'jaqsmu sesswalment flimkien. Għal Emanuel qed jidher l-avukat tal-għajnuna legali Simon Mikallef Stafraċ filwaqt li l-avukati Marija Francesca Spiteri u Anthony Vella qed imexxu l-prosekuzzjoni f'isem l-Avukat Ġenerali. L-avukati Lara Dimitrijic u Stefni Karwana qed jidhru għal parti ċivile f'isem l-omm u hu l-vittma.